Ftit tal-jiem ilu l-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi organizza laqgħa pubblika dwar rapport li sar mill-Geotechnical Engineer Adrian Mifsud dwar is-salib tal-Olja. Dan ir-rapport kien issuġġerih il-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi lill-Parroċċja ta' Siġġiewi u lill-Arċidjoċesi ta' Malta. B'kooperazzjoni flimkien ġew investiti mal 5,000 euro biex isir dan ir-rapport dwar il-pedamenti u l-ġeoloġija taż-żona tas-salib tal-Olja. Fil-laqgħa li saret fil-bini tal-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi, s-sindku tal-lokalità Alessia Bsajla Żammit qalet li l-Kunsill Lokali kien appoġġja talba tal-Kurja lill-Gvern f'Awwissu 2017 biex isir investiment fis-salib tal-Olja. Iżda hi sostniet li bħala sindku ħasset li mhux biżżejjed li jsiru biss appelli u talbet imma li kellhom jibdew studji tekniċi li waslu biex jiġi determinat l-ispejjeż u l-metodi għar-restawr. Tenniet li dan ir-rapport huwa l-bidu għal ħidma u kooperazzjoni li konvinta li se tagħti futur aħjar il-kappella u żona bejn il-kappella u la Ferla Cross. Fil-fatt diġà wassal biex qed isiru studji oħra u applikazzjoni mal-awtorità tal-ippjanar għal intervent fuq l-ar biex tkun tista' terġa' tinfetaħ iż-żona bejn il-kappella u s-salib. L-espert Adrian Mifsud għamel preżentazzjoni dettaljata tar-rapport fejn spjega x'kien qed jikkawża iċ-ċaqliq fil-kappella u l-periklu fiż-żona tal-ar. U ppreżenta wkoll rakkomandazzjonijiet li ġabdew jitwettqu mal-Università ta' Malta u b'applikazzjoni mal-Awtorità tal-Ippjanar. Għamel spjegazzjoni wkoll ta' investigazzjonijiet oħra li jridu jsiru fis-sit biex jiġi determinat x-xogħol meħtieġ biex jissaħħu l-pedamenti u eventwalment isir restawr tal-kappella. Ir-rappreżentant tal-Arċidjoċesi ta' Malta, Michael Paċeros, qal li l-Kurja kienet informata mill-Gvern li hemm interess u impenn li meta jitlestew dawn l-investigazzjonijiet jassisti fl-investiment meħtieġ għar-restawr. L-Arċipret il-ġdid ta' Siġġiewi Dun Joseph Mifsud tkellem dwar l-importanza tas-sit għas-Siġġiewi u s-sinifikat reliġjuż ta' dan il-patrimonju li ħallew Siġġiewin ta' qabilna. F'ħames ix-xirka dan is-sit jingħata dera mill-isbaħ bil-fjakkoli għall-attività magħrufa bħala l-Mixjela tas-Salib tal-Olja organizzata mill-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi u l-Każin Banda San Nikola. Pjazza San Nikola wkoll tiżżejjen bil-fjakkoli għall-Mixjela tal-pjazza organizzata mill-Kunsill Lokali u l-Grupp Armar 6 ta' Deċembru. F'dawn l-attivitajiet jipparteċipaw ukoll l-Għaqda tan-Nar San Nikola u s-Siġġiewi Festival Brass Band.